24 sija wara li Robert Abela ħal ġurament bħala l-14 il-Prim Ministru ta' pajjiżna, opinjonisti li tkellmu ma' One News esprimew diversi ħsibijiet dwar x'għandhom ikunu l-ewwel prijoritajiet tal-Prim Ministru l-ġdid. L-eks Ministru Nazzjonalista u opinjonista Michael Falzon sostna li l-ewwel priorità ta' Abela għandha tkun iffukata fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna barra minn xtutna. Għax Malta ħadet fama ħażina, issa kienx raġuni jew le mhix se nidħol fil-mertu ma żgur li kien hemm fama ħażina minħabba dak li ġara u x-xogħol biex tirkupra lura isem Malta huwa xogħol diffiċli però għandu jkun il-prijorità tal-Prim Ministru ġdid. Il-professur tal-ekonomija fl-Università ta' Malta Philip von Brockdorf sostna li pajjiżna għandu jibqa' jżomm mal-miri ekonomiċi tiegħu u l-iżvilupp ta' oqsma ekonomiċi ġodda. L-għonet il-miri ekonomiċi bħala mill-att finanzjari għandhom jinżammu, dak huwa sine qua non, però mbagħad għandek l-aspett ta' tkabbir ekonomiku, dik għandha tkun priorità tal-gvern. Naturalment l-aspett soċjali għandu jkun ta' priorità, però nerġa' mmur fuq l-aspett ekonomiku hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn hemm bżonn ovvjament inħarsu lejn is-setturi li għandna preżenti, però nippruvaw ukoll niżviluppaw setturi ġodda li għalhekk ma nibqgħux nindipendu daqshekk fuq setturi tradizzjonali. Von Brockdorf laqgħu wkoll l-ewwel deċiżjoni ta' Robert Abela bħala Prim Ministru li bija ħatar lil Clyde Caruana bħala il-kap tas-segretarjat tiegħu. Clyde huwa persuna kompetenti ħafna. Il-fatt li huwa ekonomista dik setgħinu żgur anki jiena li nafu għal diversi snin biex janalizza il-policies tal-gvern, speċjalment dak li għandu x'aqsam mal-aspett ekonomiku u anki l-aspett soċjali. Fil-fatt hawnhekk huwa jgħallem dawk l-aspetti, ġifieri l-aspetti mill-att ta' politika ekonomika u politika soċjali. Allura naħseb dik l-esperjenza li għandu setgħin ħafna biex huwa jista' janalizza il-politika tal-gvern mill-att ekonomiku mill-att soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.